B'ċertezza bla dubju b'mod sostenibbli gvern ġdid inaqqas il-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Waqt attività politika f'Bormla l-mexxej Laburista Joseph Muscat qal li issa il-Partit Laburista qed jingħata raġun li l-kontijiet verament jistgħu jorħsu. Din il-ġimgħa ġiet ippreżentata teknoloġija li permezz tagħha il-kontijiet jistgħu jorħsu u jonqsu l-emissjonijiet fl-arja b'mod drastiku. Gvern ġdid għal Joseph Muscat ikun ċaru realistiku jnaqqas il-piżijiet minn fuq il-familji. Mhux se jkun gvern li bħal gvern ta' Lorenz Gonzi minna ħajati u minna oħra jieħu. Dan kollu se jsir mingħajr il-ħtieġa li jiżdiedu t-taxxi u mingħajr ma titpoġġa f'periklu is-sostenibilità tal-Enemalta. Għal min jaħseb li dak li ntqal din il-ġimgħa huwa l-uniku ħsieb li għandu l-Partit Laburista għal Joseph Muscat huwa żbaljat għaliex din hija biss waħda minn bosta possibilitajiet li l-Partit Laburista qed iħares leha. Il-mexxej Laburista qal li meta niġu biex nagħmlu l-għażla li ma' proposta se nimxu magħha dan se jsir b'mod trasparenti u nqabblu mhux fejn jaqbel għall-but ta' xi ħadd iżda fejn jaqbel għall-but tal-familji. Assigura wkoll li l-possibilitajiet li qed jistudja l-Partit Laburista huma konformi mal-proposta l-oħra tal-Partit Laburista li l-Power Station ta' Dellimara tibda taħdem bil-gass. Il-ħsara li qed issir mill-Power Stations f'pajjiżna fuq is-saħħa tal-bniedem u fuq l-ambjent qed tiswa lil pajjiżna mal-180 miljun euro. Dan joħroġ minn studju tal-Aġenzija Ewropea tal-Ambjent li jikkonferma wkoll li l-ispiża f'pajjiżna hija s-seba' l-ogħla minn fost is-27 pajjiż membru tal-Unjoni Ewropea. Ir-rapport jindika li fil-każ ta' pajjiżna l-art niġġis ġej mill-power stations u mhux minn traffiku jew fatturi oħra li fil-għajn jidhru li qed iniġsu. Ir-rapport isemmi 3 aġenti ta' tniġġis li qed joħorġu mill-power stations tagħna u li huma perikolużi għas-saħħa tal-bniedem u għall-ambjent. Il-nitrogen oxide, il-sulfur dioxide u l-carbon dioxide. Skont ir-rapport il-ħsara mill-power stations f'pajjiżna hija minn dak li ġie kkalkulat fil-Greċja, fl-Ungerija, f'Ċipru u fi 17 il-pajjiż ieħor Ewropew. Il-President tal-Kamra Awċija tal-Kummerċ Joe Grech jgħid li jinsab imħasseb bil-qagħda negattiva tal-ekonomija Awċija. F'intervista ppubblikata fuq il-Gozo Today, Joe Grech jgħid li l-fatturi ewlenin huma li naqas it-turiżmu f'Għawdex u l-fondi Ewropej għall-intrapriżi Awċin huma limitati. Stħarriġ li sar mill-Assoċjazzjoni tat-Turiżmu f'Għawdex juri li fl-ewwel 3 xhur ta' din is-sena il-maġġoranza tan-negozjanti Awċin marru ħażin fil-qasam tat-turiżmu. Huma biss 4.5% ta' dawk li wieġbu lis-stħarriġ li qalu li marru tajjeb ħafna. Evakwati ta' persuni mill-lukanda Radisson Golden Sands fejn tuffieħa minħabba xi nirien ħadd ma weġġa' f'dan l-inċident. Jirriżulta li n-nirien bdew fl-ispa għal ħabta ta' sija u nofs ta' filgħodu u ġew kontrollati mill-ħaddiema u mill-membri tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili. Il-membri tal-Lega Arbija llum jivvutaw dwar sanzjonijiet proposti li jiġu imposti fuq is-Sirja. Sanzjonijiet intiżi bħala kastik għall-Gvern Sirjan li qed juża l-vjolenza fuq dawk li qed jipprotestaw kontrih. Fost is-sanzjonijiet proposti hemm il-waqfien ta' negozjati mal-Bank Ċentrali Sirjan, is-sospensjoni ta' titjiriet kummerċjali u l-projbizzjoni ta' vjaġġar ta' ċertu uffiċjali, kif ukoll l-ifriżar tal-assi tas-Sirja f'pajjiżi Arab. It-temp għandu jkun ftit imsaħħab, viżibilità tajba, riħ ħafif mill-vant kultant ikun ħafif għal moderat, baħar ġeneralment ħafif, b'imbagħad ftit li xejn. L-ogħla temperatura 19 grad Celsius, l-inqas 13 grad, dik tal-baħar 21 grad Celsius, indiċi UV 3.